Fil-jiem li ġejjin se jkun qed jiltaqa' l-Kunsill Malti għall-Iżvilupp Ekonomiku u Soċjali l-MCESD qabel mal-Gvern jippreżenta il-Budget. Il-Budget mistenni jiġi ppreżentat nhar it-Tnejn 8 ta' April. Fil-laqgħa tal-MCSD li mistennija tkun indirizzata mill-Ministru tal-Finanzi Edward Cicluna u mill-Ministru responsabbli għad-Dialogu Soċjali Helena Dalli se tkun spjegata s-sitwazzjoni ekonomika tal-pajjiż qabel jitressaq il-budget kif ukoll il-viżjoni ta' gvern ġdid. Il-Gvern se jkun qed iżomm il-qafas tal-budget li kien ippreżentat mill-Ministru Tonio Fenek f'Diċembru li għadda, filwaqt li mistenni jiżdiedu miżuri oħrajn li jġibu ġustizzja soċjali, fosthom permezz tal-pjan laburista għat-tnaqqis tal-kontijiet tad-dawl u l-ilma. Il-budget ippreżentat f'Diċembru li għadda mill-Gvern preċedenti nazzjonalista ma kienx għadda u dan wassal biex issejħet elezzjoni ġenerali. Skont il-Gazzetta The Sunday Times, il-laqgħa tal-MCESD intalbet minn numru ta' imsieħba soċjali. Dawn qegħdin jitolbu assikurazzjoni fosthom li titneħħa it-taxxa minn fuq dawk li jaqalgħu paga minima li ma' miżura iddaħlet fil-budget ippreżentat mill-Gvern preċedenti nazzjonalista. Kelliema l-Gvern ipprovda din l-assikurazzjoni kif ukoll l-assikurazzjoni li l-miżuri kollha tal-budget se jinżammu. Il-budget se jkun ippreżentat jumejn biss wara li ssir iċ-ċerimonja tal-ftuħ ta' 12 il-leġislatura tal-Parlament. Il-Parlament se jkun qed jiftaħ nhar is-Sibt 6 ta' April.